L-ewwel problema tagħna x'in niġu biex naqraw l-Iskrittura. Ħafna drabi nġibu l-iskuża l-Bibja tqila u x'in niġu għall-profezija u komplikazzjonijiet, jien mhux dik ngħid. Il-problema tagħna hija l-Bibja hija tant sempliċi. Hija tant ħafifa. Hija tant ħafifa li meta tindirizzana b'mod tant dirett illi minnu l-iżgħar fostkom il-koll dan ikun kbir. Laqas biss nieqfu u naħsbu x'irrid jgħid Sidna Ġesu. Il-fatt li hija xi ħaġa qisha naturali li rridu nkunu kbar u rridu nkunu brillanti. Però il-kobor tagħna qegħdin nfittxuh fil-post ħażin u bil-metodu ħażin. U hawnhekk Ġesu li huwa ċertament il-kbir, is-suprem fl-univers kollu. Jagħtina lezzjoni li suppost jiena li tgħallimniha, suppost jekk aħna għandna widnejn biex jisimgħu. Suppost irċevejnija għal qalbna u nħalluha tkun il-kurrikulu jew is-sillabu kontinwu tagħna bħala dixxipli tiegħu. Illi jeħtieġ illi nitalmu nkunu kbar mhux f'għajnejn xulxin. Jew għar mhux f'għajnejn id-dinja. Imma kbar f'għajnejn Alla. Għaliex l-istandard li Alla juża biex ikejjel il-kobor tagħna huwa totalment differenti minn kif nisimgħu fuq il-medja. Ġesu ftit aktar tard fl-istess Vanġelu jgħid illi dak kollu li huwa stmat fil-għoli fost il-bnedmin huwa abominazzjoni huwa ħmieġ quddiem Alla. Il-fatt kif nisimgħu fuq l-aħbarijiet il-kbarat pereżempju tal-Unjoni Ewropea ltaqgħu fis-summit u għalina dawk huma l-kbarat. Fil-lingwaġġ popolari tagħna min għandu pożizzjoni ogħla fil-politika jew fil-popolarità jew fil-opinjoni pubblika dan huwa kbir. Mentri jiena perswas illum il-ġurnata illi n-nies kbar li jgħixu fuq din l-art 99.9% qas biss nafu bihom. U qatt ma semmew fil-kotba tal-istorja. Imma Alla jaf bihom. U ismijiethom huma miktuba fuq quddiem net u ma jeżiż għalih. Dak li huwa popolari quddiem id-dinja ħafna drabi għal Alla huwa karfa mhuwa xejn. Huwa rieħ. U għalhekk irridu bħala dixxipli ta' Ġesu Kristu illi narfu jien illi rrid nikber. U hija iva. Hija xi ħaġa leġittima, hija xi ħaġa tajba illi ma nibqgħux bħal trabi. Ma rridu nikbru. L-iżvilupp, il-kobor, hija xi ħaġa umana, xi ħaġa naturali. Ma nikbru fid-direzzjoni t-tajba. Li nikbru fid-direzzjoni t-tajba. Fl-istess Vanġelu Ġesu jgħidilna illi kull min jollilu nnifsu għad jitniżżel. U kull min iniżżel lilu nnifsu jew jitbaxxa dan għad jitolla. Ovvjament, għaliex f'ħinu u f'waqtu il-mulej jollina u x'vera. Dawk kollha li joqogħdu taħt lid setana tiegħu sottomessi għal Alla, tajjeb, lest li jimxu skont id-direttivi tal-Alla, skont il-metodu ta' dawn Allat jollihom. Ġifieri ejjew nagħmlu bħala proponiment għalina nfusna illi naħseb jekk aħna għandna melħ frasna ma nix għalfejn nfittxu l-popolarità tad-dinja jew l-approvazzjoni tan-nies. Jekk aħna nfittxu il-prosit ta' ħadd ieħor speċjalment jekk huma n-nies mitlufa, ma nistgħux inkunu għaddejja ta' Kristu. Għalfejn qed ngħidlek għax għaddejja ta' Kristu huwa dan huwa l-vera persuna kbira f'għajnejn il-mulej. Din il-ħaġa illi il-kwistjoni ta' kobor min huwa l-ikbar
għamet kemm il-darba fost id-disċipli. Meta Ġesu kien qiegħed kien fostna. Kemm il-darba għamet. U Ġesu indirizza b'mod dirett. F'Mark 10 pereżempju vers 37, tnejn mill-apostli aħwa, Ġagbu u Ġwanni, darba resqu fuq Ġesu u għalulu nixtiequ li tagħmlilna dak li aħna nitolbuk. U Ġesu għalhom xi tridu? X'qegħdin tirrikjestaw minn għandi? U għalulu għatina li noqogħdu wieħed fuq l-emin tiegħek u li fuq ix-xelluk tiegħek fil-glorja tiegħek. Ġifieri qegħdi ifittxu post ta' prominenza, post ta' eżaltazzjoni, qed jaħsbu għalihom infushom, u Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Kapaċi tixorbu l-kalċi li ngħid nixrob u li titamdu bil-mamudija li qed nitagħmel jiġu mill-ewwel qisu għatalhom iż-żarr qalilhom isma' biex tikbru tridu tbagħtu. Biex tikbru tridu tgħaddu mill-vija li jiena se ngħaddi, li tixorbu l-kalċi tas-sofferenzi li qed nixrob jien. Huma qalulu ċertament bi preżunzjoni u b'konfidenza fihom infushom, qalulu kapaċi nagħmlu għadi. U qalilhom Ġesu intom ta' bilħaq tixorbu mill-kalċi li nixrob jien u titgħamdu bil-mamudija li qed nitgħammet jiena. Imma li toqgħodu fuq id l-eminija u fuq id ix-xellugija mhux għalija li nagħti, imma jingħata lil dawk li għalihom huwa mħejji. U meta l-10 il-bqija tal-apostli semgħu b'din il-biċċa dialogu fejn tnejn minn sħabhom tajjeb bil-moħbi tagħhom feċċew l-ogħla pożizzjoni, dawn tgħadbu wisq jew aħjar saru indignati, ġifieri saru mhux biss irrabjati, imma bdew jgħidu xarru każa kif għamlu. Issa nsejja li aktar tard huma nfushom jagħmlu l-istess ħaġa. U allura dawn tgħadbu wisq għal Ġagbu għal Ġwanni u Ġesu sejħilhom lejh u qalilhom. Hawnhekk Ġesu ħejjieħu l-opportunità kif kien ħobb jagħmel li jagħti lezzjoni meta hemm bżonna. Inħolqot l-okkażjoni tajjeb u l-okkażjoni tagħna hija bħalissa li nirċievu dil-kelma diretta mingħand Sidna Ġesu. Meta jgħidilna intom tafu li dawk li huma miżmumin bħala l-ħakkiema tal-ġentili. Min huma l-ħakkiema tal-ġentili? Il-politiċi illi jmexxu l-Istat Malti, il-pajjiżi tad-dinja, dawn huma miżmuma bħala l-ħakkiema u jaħkmuhom. U l-kbarat tagħhom għandhom jett fuqhom. Ġifieri għandhom l-awtorità u din l-awtorità jeżerċitawha u jagħmlu l-aħjar użu minnha. Frattant fostkom m'għandux ikun hekk. Ġifieri l-idea ta' kobor ma nix noħduha minn dak li naraw madwarna fis-soċjetà tagħna. Ġesu qed jgħidilna għandkom sillabu totalment differenti. Fostkom m'għandux ikun hekk imma kull min irid isir kbir fostkom u jiena nixtieq ikun kbir. U int ukoll għandek tixtieq, għandek ikollok din l-ambizzjoni qaddisa fik li tkun kbir f'għajnejn il-mulej. Kull min irid isir kbir fostkom ikun il-qaddej tagħkom. Jew aħjar l-sir tagħkom. Ġieli din spjegajta lill-individwi u fissirta l-sir huwa wieħed li m'għandux drittijiet. Illi jagħmel biss iservi lil ħaddieħor mingħajr ma jfittex l-interessi tiegħu. U ħafna drabi ir-rispons li ħadd kien ma jiena m'iniex ħansir tapit ta' ħaddieħor jew xi reazzjoni simili. Per-rispons il Ġesu dan li qed ifisser hawnhekk. Dan li qed ifisser. Li aħna mingħajr ma nfittxu l-avvanz tagħna, nfittxu li ninvestu f'xulxin għall-avvanz ta' ħaddieħor. Kull min irid isir kbir fostkom għandu jsir l-sir id-dulos tagħkom. Kelma li smajtuha ċertament. Jiġifieri l-ar tip ta' il-sir li kien jeżisti fis-soċjetà Griega dakinhar. Il-sir li għas-issa ma kellu. Sempliċement biċċa għodda
fidejn li mgħallem tiegħu. Illi dak li jgħid li mgħallem tiegħu u jagħmlu mingħajr ma jiftaħħalu. Mingħajr ma ifittex id-drittijiet tiegħu. Kull min irid isir kbir fostkom għandu jkun l-sir tagħkom u kull min ikun fostkom l-ewlieni il-preminenti il-persuna prinċipali għandu jkun l-sir ta' kulħadd. Jiena dan id-diskors kieku qalu xi ħadd ieħor ikun jiżgarra ħafna. Għax kieku ngħid għax ma tarax lilek innifsek. Imma tafu ma qed jgħidu d-diskors, Sidna Ġesu, illi mbagħad immedjatament jgħid bħalma wkoll bil-bniedem, ġifi u nnifsu. Bħalma wkoll bil-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi. Ġesu ma ġiex fid-dinja biex aħna naqduh. Infatti x'tip ta' trattament tajni Sidna Ġesu. Spiċċajna biex sallabnija ma salib. Majjar u kalpestat, flagellat, besqulu, dak it-tip ta' trattament. Ġesu qal jien ma ġejġ biex nkun moqdi, ma biex naqdi. U biex nagħti ħajti fidwa għal ħafna. Ġesu qed ipoġġi lil nnifsu. Iva. Din hija s-sabiħ tal-Vanġelu. Li dak li qed jgħidilna kif għandna ngħixu u nnifsu hekk. U nnifsu il-kbir Alla Suprem is-sit tas-sidien illi sar xejn Pawli jgħid tbattal, instab bħala bniedem, der fosta bħala l-sir u kienu bidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt fuq salib. Din hija t-triq għall-qobor. Għax Pawlu mbagħad ikompli jgħid illi għalhekk Alla qolli wisq. U ta' isem ju fuq kull isem. Bir-raġun Pawlu jgħidilna li dan huwa l-mudell li aħna għandna nżommu sabiex aħna nakkwistaw u verament insiru nies kbar. Xejn fid-dinja sabiex nkunu kollox għal Alla. Pawlu jgħidilna tfittxux kull wieħed dak li jaqbel lilu imma dak li jaqbel lil ħadd ieħor. Ħajkolkom fikom dan il-ħsieb, jew ħajkolkom fikom dil-mentalità, dal-atteġġjament li kienu wkoll fi Kristu Ġesu. U li kien fis-sura tal-Alla li ma jsirx bħala xi ħaġa misruqa li jkun daqs Alla għaliex għax infatti u fir-realtà u verament hu Alla. Ġifieri li kieku klejmja li jien Alla Supremu allura ħaqni s-servizz u l-qima u l-adorazzjoni tal-ħolqien kollu kienu kollu mit-raġun. Ma m'għamilx hekk. Ma xejjen li hu nnifsu, battal li hu nnifsu. It-triq tal-qobor. Il-fatt li Ġesu imbuttat mill-imħabba der fostna biex jagħti. L-Anġlu Gabriel meta ħabbar il-nissil ta' Ġesu fil-ġuf ta' Marja. Għalilha inti se tnissel f'ġufek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir. U jissemma ismu Bini l-Ola. U l-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq id-dar ta' Ġakob għal dejjem u għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. Ma biex kiseb din is-saltna. Saltna universali ta' qawwa fuq il-ġnus kollha. U saltna ta' grazzja fuq il-Knisja tiegħu. Kif kisibha? Bis-sofferenzi. Bis-servizz. Ma ġejġ biex inkun moqdi, ma biex naqdi. U biex nagħti ħajti fidwa għal ħafna. Ġifieri ħanidu hekk il-muftieħ li rridu nużaw biex insiru ta' bilħaq kbar huwa l-muftieħ tal-mħabba. Ħafna drabi rridu morru lura back to square one vera. Għal affarijiet li forsi jiena nisimgħuhom ma jeħtieġ li nerġgħu nkunu sfidati. Il għaliex għandna faċilità kbira biex aħna
niżvijaw. Biex aħna nikkonċentraw fuq affarijiet li fl-aħħar mill-aħħar għalkemm hemm posthom, però nkun qed niżbaljaw jekk niffokaw fihom u ninsew dak li huwa ta' bilħaq indispensabbli. Kieku kont titkellem bl-lista tal-bnedmin u tal-anġlu m'għandix imħabba. Forsi xi wħud minna li jixtiequ li jkunu kapaċi jipperswadu, kapaċi jitkellmu tajjeb, però m'għandhomx kontu inkun qisni bronz doq u ċimblu jżarżar, aktar tkun skandlu qudiem ħadd ieħor milli kwalunkwe ħaġa oħra. U kieku għandi d-don tal-profezija u nifhem il-misteru kollha u l-erf kollu u min minna ma jixtieqx iva li jifhimha sewwa l-Iskrittura. U infatti din hija dixxilpina minn ġimgħa l-oħra aħna illi nfittxu li nistudjaw flimkien u naraw xi tfisser korrettament ħalli ngħixuha. Ma kieku nifhem il-misteru kollha u l-erf kollu u kieku għandi l-fidi kollha nista' nqanqa l-muntanji u m'għandix imħabba ma jien xejn. Xejn! U kieku inqassam ġidi kollu biex nitma' l-fqar u nagħti ġismi biex jinħaraq u m'għandix imħabba ma jiswili xejn. Tinnotaw li kapaċi anke tagħti l-karità u ma jkollokx imħabba. Tinnotaw din? Jekk il-motiv ta' qalbek, l-intenzjoni ġewwina tiegħek hija ħażina quddiem Alla, jiġifieri jekk inti qed tipprova tagħmel il-ġid il ħadd ieħor biex tneffaħ lek innifsek, biex ħadd ieħor jgħidlek prosit, biex ħadd ieħor jgħid u allura ifaħrek. Ġesu l-ewwel qed jgħidilna li l-premju tagħna nkunu diġà ħadnieh. Il-motiv, x'inhu il-motiv ta' qalbna? Għal kull azzjoni, għal kull kelma li aħna nagħmlu. Il-ħajja tagħna għandha tkun regolata mill-kelma t'Alla jekk ta' bilħaq irridu nkunu kbar. Għaliex? Għax il-bniedem kbir quddiem Alla jara fix-xejn tiegħu. U jaraf li jien jekk Alla tagħni rieda, dik ir-rieda ta' jieli biex nissagrifika fuq l-artal tiegħu. U ċoe biex dik ir-rieda nagħmilha konformi nagħmilha taqbel mar-rieda t'Alla. F'kull dettall, f'kull ħaġa, mingħajr kompromessi. Ġesu jgħid illi min f'Mattew 5 u vers 19 jgħid kull min għalhekk jikser wieħed minn dawn l-iċken kmandamenti u jgħallem lill-bnedmin hekk jissejjaħ l-iżgħar fis-Saltna Smawiet. Ara kull darba Ġesu qiegħed jgħidilna li hemm minnu żgħir u minnu kbir. Mhux kulħadd l-istess fis-Saltna Smawiet, vera? Jissejjaħ l-iżgħar fis-Saltna Smawiet. Iżda kull min ħarishom u jgħallimhom da jissejjaħ kbir fis-Saltna Smawiet. Kemm il-korpu sħiħ tar-rieda t'Alla. Sħiħ. Jidu neħilsu minn dik il-marda li di mhix importanti jew di trivjali jew di ma jimpurtax. Darba kien hemm raġel u qal lil wieħed Puritan, imma inti preċiż wisq f'kollox qallu. U l-Puritan wieġbu qallu iva, għax Alla tiegħi u Alla preċiż. Alla tagħna u Alla illi jixtieqna nkunu salvati holistikament. F'kull qasam, f'kull erja ta' ħajjitna. Ġesu huwa il-mudell per eċċellenza tal-kobor. Tajjeb, hemm oħrajn, Ġwan il-Battista pereżempju. Ġwan il-Battista huwa eżempju ta' karattru kbir. Għaliex ħanippruvaw nifhmu għala l-Bibbja sejjaħlu kbir. Pereżempju jingħad dwar li hu se jkun kbir f'għajnejn is-Sid. U dak huwa l-interess tagħna. Kbir mhux kbir f'għajnejn il-qraba jew l-bib tiegħi, mhux kbir għal ħaddiema sħabi fuq il-post tax-xogħol. Kbir f'għajnejn il-mulej. U qatt m'għandu jixrob inbit jew likur ieħor, din l-ewwel ħaġa biex tkun kbir inti tkun kontrollat fuq hekk innifsek, dixxiplinat. Dixxiplinat biex inti tkun f'pożizzjoni li l-Alla kapaċi tobtih.
U jkun mimli bl-Ispiritu Santu sa meta jkun għadu f'ġuf ommu. It-triq tal-kobor hija meta aħna nċedu għall-Ispiritu Santu sabiex jikkontrollana. Kif jikkontrollana? Permezz tal-Iskrittura. Dawk kollha huma mmexxijin mill-Ispiritu tal-Alla, dawn huma wlied Alla. Immexxijin mill-Ispiritu tal-Alla mhux billi nagħmel dak li nħoss, jekk tagħmel dak li tħoss qed tkun immexxi minn hekk innifsek. Allura ħatħawad. Immexxi mill-Ispiritu Santu ġifieri illi l-kelma li ħallilna bil-miktub dik infittxu li aħna napplikawha minn ġurnata l-oħra, minn mument għall-ieħor. Mimli bl-Ispiritu Santu sa minn meta għadu f'ġuf ommu. U se jdawwar ħafna minn ulied Iżrael lejn is-sit Alla tagħhom. It-tielet marka ta' kobor. Fi Ġwan il-Battista kienet il-fatt li mhux hu biss kien qaddis, mhux hu biss ried iservi l-għan tal-Alla, imma wkoll li jdawwar il-ħaddieħor fit-triq tal-mulej. Meta jien nirraġuna ngħid imma jien salvatu issa allura biss le. Li jgħod għalija jgħod ukoll ċertament għal ħaddieħor. Ġwan il-Battista fi żmienu kien popolari immens. Jgħidilna kif il-Ġerusalem u l-Idumea u l-Ġudea kollha ħarġu biex jitgħamdu minnu. U kien hemm furur kbir fi żmienu. U kellu d-dixxipli tiegħu. U darba marru qalulu Mallem, dak li int għamit naħlu tal-Ġurdan kuħadd sejr għandu issa, kuħadd sejr warajh. U Ġwanni feraħ. U qal jiena huwa l-ħabib tal-arus. U meta nisma' l-leħen tal-arus nifraħ. U jeħtieġ jitolla u jien jeħtieġ nonqos. Ġwanni Battista mhux tab xejn li Alla qallu dan se jkun kbir f'għajnejn is-sit. Għaliex? Għaliex għaraf jiċċekken. Għaraf illi il-ministeru kollu tiegħu kien illi jara l-Ġesu eżaltat f'għajnejn il-nazzjon. U allura l-aħbar rridu nifhmu illi il-karattru se jkun kbir. Karattru kbir ma jinstabx fil-pożizzjoni, ma jinstabx f'xtip ta' kariga għandek. Intix prim imħallef, intix president. Ma għandux x'jaqsam assolutament xejn minn da. Ma għandux x'jaqsam intix mexxej. Ma għandux x'jaqsam kemm poter għandek fid-dinja, kemm għandek kmand f'din id-dinja. Lanqas kwistjoni ta' influenza. Lanqas kwistjoni ta' gradi akkademiċi. Intix gradwat minn università jew kulleġġ m'għandux x'jaqsam xejn. Lanqas kwistjoni ta' fama kemm jafu bik in-nies jew qed tissemma fuq it-televiżjoni. Lanqas kwistjoni ta' abbiltà u lanqas doni u lanqas talenti. Jekk għandek it-talenti u d-doni, tajjeb, jekk ta' bilħaq inti kbir tużhom tajjeb għall-glorja tal-Alla. U daqshekk. Mhix kwistjoni allura ta' kisbiet kbar jew anke suċċess. Bħalma tiddefinih id-dinja s-suċċess. Id-dinja is-suċċess tiddefinih kemm irnexxielek tola akkost li inti għaffiċt fuq l-irjus ta' ħaddieħor, akkost li inti kasbar lil ħaddieħor. Le. Mhix din it-triq tal-kobor vera. Il-kobor vera għalina li aħna ulied Alla huwa paradossali. Jinstema it-triq tal-kobor tinstema ħmerija. Tinstema ma tagħmel sens f'għajnejn id-dinja. Hija idea rivoluzzjonarja. F'okkażjoni oħra f'Mattew 18 resqu lejh id-dixxipli. U lil Ġesu qalulu minnu l-ikbar fis-salt tas-smawiet. Mela din hija mistoqsija per eċċellenza li qegħdin nikkonsidraw illum bejnietna. Minnu l-ikbar fis-salt tas-smawiet? Tajjeb? U importanti li nkunu l-ewwel fis-salt tas-smawiet mhux barra minnha. Imissa fis-salt tas-smawiet minnu l-ikbar? U Ġesu sejjaħ lejh tfajjel u qiegħdu f'nofshom u qal tassew ngħidilkom jekk
ma tikkonvertux jew jekk ma ddurux, dik il-kelma propja, jekk ma ddurux u ssiru bħat-tfal żgħar ma titlux fis-salt nas-mewwiet. Kull min mela jiċċekken bħal dat tfajjel dawnu l-ikbar fis-salt nas-mewwiet. F'soċjetà fejn it-tfal huma mwarba u konsidrati żejda u jekk ħajsir tieġ tafu daqs it-tfal ma nistednuhomx. Għax iħammġu u jagħmlu ħafna storbju u ma skampli. Ġesu, b'mod rivoluzzjonarju, spontanjament jaqbad tfajjel, ħan immaġinaw il-John, il-Naputi, tajjeb, tfajjel illi ma jippretendijiex. Tifel. Ġesu mhux qed jgħidilna rridu nsiru żgħar fl-età, ovvjament. Il-ħarġ kieku għal ħafna minna. Ma tagħmel sens. Ġesu qed iġib dat tfajjel qudiemna. Tajjeb, illi ma jippretendijiex. Aħna l-kbar nippretenduha. Għandna problema tal-gburija, tas-supervja, tad-dinjità ta' nfusna, u mbagħad irridu nikkombattu kontra ħafna ideat li qegħdin jgħalfuna llum self-esteem, self-love, self-worth. Illi inti trid tgħalef lek innifsek, trid titmalek innifsek, ma tistax tħobb mingħajr ma tħobb lek innifsek. Dawn l-idejat li huma pagani għall-aħħar. Għaliex għax hija il-kontra, diametralment il-kontrarju ta' dak li qed jgħallimna li mgħallem tagħna Ġesu. Qed jgħidilna kull min mela jiċċekken bħal dak tifel żgħir. Dan hu l-ikbar fis-salt nas-mewwiet. Lezzjoni diffiċli aħwa. Lezzjoni diffiċli il għaliex għad hemm dak il-fdal ta' gburija illi għamina. Spontanjament u naturalment aħna nfittxu l-interessi tagħna. Ġesu qed jgħidilna illi rridu insiru nies illi ma nfittxux la l-fama, la il-prestiġju u lanqas xejn ma sempliċement nkunu ċkejknin. Min huwa ċkejken dan huwa kbir. Dan huwa paradoss. Dan paradoss il għaliex qegħdin ngħixu f'dinja fejn il-kobor ifisser ħassir kbir bil-ħażen. Jew bl-abbuż tal-proxmu tiegħek. Il-kobor vera, karattru kbir huwa magħruf ukoll il għaliex kiber u matura. Ġesu meta appoġġa tfajjel, qudiemna, kull mela jiċċekken bħal tfajjel, mhux qed jgħidilna nibqgħu b'subgħajna f'ħalqna, naiv, immaturi. L-idea tiegħu kienet illi tifel ċkejken ma jippretendijiex. Tifel ċkejken huwa tifel ċkejken. Dipendenti fuq il-ġenituri tiegħu. Imma karattru kbir iva jikber spiritualment, jimmatura u jimmatura fl-oqsma korretti. Ma jimmaturax fil-sempliċement intellettualizmu biex imbagħad jibda jisnabbja lil ħadd ieħor u jirhom kemm hu jaf aktar minnhom. Pawl fl-aħmel jgħidilna il-tarif inefħek. Imma l-imħabba tedifika, l-imħabba tibni, l-imħabba tqawwi. Karattru kbir jitgħallem ikun kbir fil-fidi, appuntu bħal dak it-tfajjel illi ma jinkwetax minn fejn se jiekol, ma jinkwetax ma ħajħsillu ħwejġu, għaliex? Għax jafda. Karattru kbir jafdah il-Alla. Għandu fiduċja f'Alla. U għax xamplat f'dik il-fiduċja għax jaf li Alla huwa missier providenti. U allura kapaċi jkun umli quddiem Alla. Kapaċi jkun umli. Tifel ċkejken huwa umli, kull min mela jiċċekken bħal dat tfajjel. Karattru kbir huwa distintiv anke fit-tjieba, prattiku fil-erf. Jiġifieri mhux biss jaf il-Bibbja xi tgħid.
Imma kapaċi dak li qed jaraf bħala l-verità tal-Alla, kapaċi traduċija fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Dak huwa l-erf. L-erf, ġifieri għandek it-tarif, issa kif ħanħadmu, x'metodu ħanuża biex nasal fil-destinazzjoni tiegħi, dak huwa l-erf. Li jeħtieġ nitolbuh mingħand Alla. Karattru kbir huwa kontrollat fuq innifsu, jekk m'aħniex dixxiplinati l-ħwa. Jekk m'aħniex qed nqasmu il-ħin tal-ġurnata tagħna tajjeb u ninvestu ħinna bl-aħjar mod possibbli, kif nistgħu navvanzaw l-qudiem? Karattru kbir huwa wkoll ġeneruż fis-sabar il għaliex aħna l-aħwa. Il-ħin kollu nagħmluha man-nies, vera? Fil-familja, fuq il-post tax-xogħol, hawnhekk fit-triq, tidħol f'ħanut. Karattru kbir jaf jinġieb ma' ħaddieħor. Jaf imantni relazzjoni mingħajr ma jitlewwem, mingħajr ma joqgħod jagħmel qorti mix-xejn. Fuq kollox huwa preminenti fl-imħabba. Pawlu meta dik il-lista, tagħna lista qasira ta' virtujiet li jsejħilhom il-frott tal-ispirtu, l-ewwel ma jsemmi l-imħabba. L-imħabba, l-fer, slim, jkompli ma l-imħabba. L-imħabba li hija rabt tal-perfezzjoni. L-imħabba li tatina koerenza, tatina s-saħħa biex ngħaddu l-qudiem. Karattru kbir fl-aħħar mill-aħħar jiġbaħ il-Kristu. Jiġbaħ il-Kristu fejn jingħad dwaru fl-ittra lil Lut jgħid illi int ħabbejt is-sewwa u bad il-ħażen. Karattru kbir huwa wieħed illi jirrabja d-dnub tiegħu, jiddispjaċih meta jara d-dnub f'ħadd ieħor, jali meta jara l-fallimenti spiritwali ta' ħadd ieħor, jibki meta jara in-nuqqas ta' ndiema u l-istinazzjoni fir-ruħ ta' ħadd ieħor. U jifraħ kull meta jara il-ħadd ieħor javvanza l-qudiem. Għax il-mħabba tifraħ fil-verità. L-imħabba ma tpattijiex, anzi, tagħder kollox, tissapporti kollox, tittama kollox. Karattru kbir mela qegħdin ngħidu huwa riżultat ta' mħabba mill-qalb. Impenn lejn Alla. Impenn lejn Alla mhux meta jaqblilna, mhux sakemm nibda nweġġa'. Imma impenn lejn Alla għax Alla ħaqqu huwa denju tad-devozzjoni kollha tagħna. Karattru kbir jirrekjedi allura konsagrazzjoni u ċoj li inti tpoġġilek innifsek fuq l-art tal-Alla. Konsagrazzjoni u fedeltà lejh. Waħda mid-ġufijiet tagħna llum bħala evanġeliċi hija illi l-Alla naqdih però b'ħafna kondizzjonijiet. Għax jiena għandi d-delizzi tiegħi u rrid il-ħin liberu tiegħi u issemmi mbagħad x'jibqa' Alla forsi jibqa' frazzjoni żgħira. Meta Alla jrid il-ħin kollu tagħna, il-persuna kollha tagħna, il-qalb kollha tagħna. Sakemm għadna qegħdin ninnegozjaw mal-Alla, għadna immaturi. Il-ħajja kollha tagħna. Il-ħajja kollha tagħna, il-ħajja domestika, il-ħajja ċivili tagħna, il-ħajja fuq post tax-xogħol, tkun ħajja waħda konsagrata lill-Alla. Jiġri x'jiġri. Pawlu lill-presbiteri meta tkellmu qalilhom li jiena ma nafsi ġrili meta nitla' Ġerusalemm, ħlief li l-Ispiritu Santu jixidli f'kull belt billi jgħid illi ktajjen huwa li jistennewni. Da kien jaf li kull fejn imur, kull fejn jirfes se jistenna maltrattament. Se jistenna inġustizzja kontrih. Frattant, xejn minn da ma jdejaqni, ikompli jgħid. Xejn minn da ma jdejaqni, lanqas not ħajti għażiża għalija, Pawlu fehem
lil Ġesu meta qal illi ħabba tal-qamaħ jekk ma taqax fl-art u tmut tibqa' weħidha. Imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min ħobb il-ħajtu jitlifha. Imma min jobot il-ħajtu f'din id-dinja isalva għal ħajja eterna. ċertu lezzjonijiet bażiċi tal-Vanġelu, bażiċi, illi jeħtieġ li aħna nisimgħuhom repetutament. Għalhekk Pawlu hawnhekk jgħid illi jiena lanqas not ħajti għażiż għalija biex intemm mixjieti bil-ferħ u l-ministeru li ħadd mingħand Sidna Ġesu biex nagħti xhieda lill-Evanġelu tal-Grazzja tagħna. Pawlu bħala apostlu kien xogħlu li jippriedka, xogħlu li jxandra l-Vanġelu, xogħlu li jvjaġġa u jiltaqa' man-nies u jxandrhom il-Vanġelu. Kull wieħed waħda minna għandna s-sejħa partikolari tagħna. Iva, se nagħtu xhieda tal-Mulej Ġesu skont l-opportunità u skont l-okkażjoni. Imma jekk inti għandek impjieg ta' skrivan, jew ta' ħaddiem f'garax, jew ta' tabib, jew ta' skrivan, jew inċint, dik hija s-sejħa tiegħek illi fiha tisservi lil Alla. Għamilha sew. Pawlu jkompli jgħid ftit aktar tard jgħid illi għaliex qegħdin tibku u taqsmu li qalbi. Għax jiena mħejji, jiena ippreparat mhux biss li nkun marbut imma wkoll immut Ġerusalemm għal isem il-Mulej Ġesu. Qabel ma naslu f'dik il-viżjoni illi jiena jiġrili x'jiġrili, ħajti mhix tiegħi. Ħajti mhix tiegħi. Jiena il-mixtri tas-Sid. Jiena proprjetà tiegħu. U jagħmel bija li jrid u il-fiduċja tagħna hija li kull ma Sidna Ġesu se jagħmel bina se jkun tajjeb, se jkun eċċellenti. Avolja ngħaddu mit-batijiet, avolja ngħaddu minn diffikultajiet, minn kwalunkwa sara. Aħna tiegħu. U il-karattru kbir jibda billi jirrikonoxxi propjament din ir-rabta tagħna ma' Ġesu. Għaliex bħalma Ġesu kien u jkun kbir. L-anġlu qal lill-Marja, u jkun kbir. Issa meta inti tagħmilha mat-zopp, x'jiġrilek feluq is-sena skont l-erf ta' missirietna mimma jagħmilha mat-zopp, eluq is-sena jsir bħalu. Għajd li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Mela jekk aħna nagħmluha ma' Ġesu, jekk aħna nżommu komunjoni fil-qrib miegħu, x'jibda jiġrilna? Insiru umli bħalu, insiru n-nies li kapaċi nħobbu bħalu, insiru n-nies li kapaċi naħfru bħalma ħaferu, saħansitra lill-edewa tiegħu, insiru bħalu. Ġesu stess qala illi dixxiplu ma jistax ikun ola mill-li mgħallem tiegħu, imma dixxiplu wara li jkun istruit kapaċi jkun bħal li mgħallem tiegħu. Isir jixbħu. U dan huwa s-sigriet għall-kobor li aħna nagħmluha ma' Ġesu. Ġesu kien kbir. Meta der fostna, in-nies għaddewh bħala xejn. Anke Eżajja fil-profezija tiegħu jgħid ma kellux xi ġmiel biex aħna nkunu attirati leh. Kien raġel tal-uġieħ, bniedem tal-mart, li ġie is-sultan li jibes libsa ta' tallab. Libes libsa tal-sir. Il-modija tal-kobor. Il-modija tal-kobor. Fajnejn Alla l-ikbar f'saltnatu ma' dawk in-nies li bl-akbar imħabba lejh, marbutin miegħu b'obbedjenza għall-kelma rivelata tiegħu. Kelma rivelata tiegħu hija sempliċi ħafna. Uriek u bniedem x'inhu tajb u x'jirrekjedi Alla minnek li inti tħobb il-ġustizzja u timxi miegħu bl-umiltà. Timxi miegħu bl-umiltà. Għalhekk nsejħu dixxipli. Għaliex qegħdin nimxu fil-qrib ma' Ġesu, aktar ma żommu qrib miegħu, aktar isseħħ dik it-trasformazzjoni.
Li ninsew li nfusna u hemm bżonn ninsew li nfusna. Hemm bżonn ninsew li nfusna. Li fil-versans tal-kelma nobodu nfusna. Għax dak huwa il-metodu biex aħna nippreservaw ħajjitna issa u għal dejjem. Jiena il-motto ta' Calvino. Calvino kien raġel kbir ukoll, fajna il-mulej, raġel kbir ħafna. U għalhekk ħalla wara fama ħażina ħafna, għaliex l-mulej dieħ b'umiltà kbira. Ta' servizz kontinwu minkejja li kien marradi, fqir, anke finanzjarjament, kull ma ħalla warajh ftit muniti, u kien jieġi dar mikrija. U ħalla patrimonju tant rikk għalina li aħna illum għadna ngawdu sal-lum. Il-motto ta' dan ir-raġel, cor meum tibi offero domine prompte et sincere. Smajtuh fil-passat. Ejn nippruvaw nagħmluh il-motto tagħna. Qalbi noffrilek mulej fil-pront u sinċerament. Mhux ħanoffrilek il-flus, mhux ħanoffrilek xi proprjetà tiegħi. L-10,000 baqra fuq il-muntanja u tal-mulej. Kollox u tal-mulej. Xi rrid minna l-mulej? Qalbna. Qalbna. Għalhekk jogħġobni ta' dan. Qalbi noffrilek mulej fil-pront u fil-pront. Tħallix għall-għada. Tħallix għal is-sena d-dieħla biex tagħmel riżoluzzjoni fl-ewwel għan-nar. Tħallix għal meta toħroġ bil-pensjoni. Ma tafx inti xa toħroġ bil-pensjoni fl-aħħar mill-aħħar. Fil-pront. Fil-pront fi issa stess. Qalbi noffrilek. U sinċerament. Mhux għal wiċċ in-nies. Mhux biex naqla xi prosit ta' ħaddieħor. Ma sinċerament. Alla li jaraf l-ammieq u s-sigriti tal-qalb. Jalla. M'aħniex ħafna fin-numru hawnhekk, ma jalla kull wieħed waħda minna. L-Alla nagħtuh qalbna u l-aħwa barmata ċkejkna ta' nies kbar Alla jkun kapaċi jirbaħ għax Alla jħobb jaħdem permezz tagħna anke l-pajjiżna. Amen. Sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now